Ricevete messaggi menant e signorina Ria White. Odin altli Aziz Templar. Testata idilna kif bdejt dawn il-videos? Mela. L-ewwel nett Ria nibatlek kiss. Incidentalment l-isem Ria ifisser Earth. Id-dinja tagħna. Mela. Kif bdejt b'dawn il-videos? Jekk taraw l-ewlenin fost il-videos illi bdejt nagħmel kienu videos illi huma affarijiet ġrajiet illi jidru strambi però ġraw fil-verità. Dawk kienu l-ewwel videos illi tfajt fuq YouTube, videos ta' kurzità biex ngħidilhom hekk. Imbagħad peress illi sninilu kont tgħallimt ħafna minn paniġirku blamment derli illi għandi nagħmel videos illi fihom noqgħod nippredika siltiet minn dan il-paniġirku. Imbagħad derli illi ġala darba qiegħed nitla fuq il-pulptu biex nippredika, għandi insir ħanajdu hekk Patri Franġiskan illi ikun jista' jippredika. Imbagħad bdejt bħala Patri Franġiskan nisħaq fuq l-importanza illi it-tfajliet, speċjalment ħafna tfajliet taħt l-età, joqogħdu attenti x'ritratti jixħtu on Facebook, għax ħafna drabi ma jkunux konxji ta' xi ħsara ikunu qed jagħmlu lilhom infushom u lil min jara r-ritratti tagħhom. Fil-fatt jekk taraw il-videos tiegħi tal-bidu tindunaw x'rid tinfisser aħjar b'dan illi qed ngħid. Imbagħad kien hemm ħabib tiegħi sieħbi Indiana Jones illi insellimlu minn hawnhekk. Għalli ħa ngħidlek, għalli għandi kostum għalik ta' Patri Franġiskan, għalli trid nibatlek il-pattern tiegħu u batli dan il-kostum. U l-ewwel reazzjoni tiegħi kif rajtu qabad nid-daħk dan il-kostum jiġifieri qiegħed uploaded on my Facebook page. Tmorru daqsxejn lura fi żmien tridu imma issibuh hemmhekk. U meta qatt naħseb naqra fuq u hekk noqgħod nifli dan il-kostum. Qed iktar milli libsa
ta' patri Franġiskan din iktar isa libsa ta' kavallir templar. Ekk, ġiet nifmuħi dak il-ħin. U minn hemmhekk nibted l-idea ta' Templar Knight. Jiġifieri fil-bidunet kont Patri Franġiskan, imbagħad minn hemmhekk għamilt it-tranzizzjoni għal Kavallier Templar.